Janelle, l-ewwel tarbija li twildet fl-2006 lil mamma Sharon u l-papa. Imma raset titbanda li jew jiena. Sejra jiseb Peppi meta qgħod iwaqqaf in-nies. Ftit tallu jinwar. Lil-papa Sharon. Tibda taħdem il-Park and Ride sa nofs Novembru 5335 perżuta. Malta tikklassifika fit-32 post bħala l-aqwa post fejn tgħix min madwar id-dinja kollha. Ajjut! O te kinji. Ħaċċi skos, jew, o te kien. Tajb. Nista' niffaħħaħ lura f'posta. Tinħass teżiża f'Malta riżultat ta' maremot tinħass teżiża f'tessisa. Tinħossni pjuttost redikolata. Kieku smajtni, kont kun taf li għatta. Okay. Jitresqu għat-tresti. Minna wissu 2005 jitresqu. Ma t-tokkitu nofs il-lejl jiġu inaugurati diversi bċeċ tal-artiġi. Ma qabdux kull mawt, għare. Għara di għamil għaw. Excuse me. Ejja! Madonna, t-lara kif għabba bil-kejn! It's not joke, I'm not joking, Madonna! Ejja! Kif għana fuqlu jien? Uġib kudra! Mux għanet fiem nifswiħet jinta. Ejja, x'mannix kejk ieħor, għasanna prop ieħor. Impossible. Għara kux jahra il-platta, amma. Qed tiġġennen? Għarem! Kif għana fuqlu jien? Oh my God! Evelyn Gawċi minn raħal ġdijt talaq mit-sena. Evelyn Gawċi minn raħal ġdijt talaq li tata mit-sena.